Fl-aħħar sena l-prezz tal-fuel stabbli f'pajjiżna kien irħas mill-prezz fis-suq internazzjonali. Għalet dan stqarrija mill-Ministeru tal-Enerġija li kixfet kif l-Oppożizzjoni qed tikkritika b'argumenti żbaljati f'dan ir-rigward. L-istqarrija qalet ukoll kif l-Oppożizzjoni wriet kemm hija maqtuwa mir-realtà u bla kredibilità billi tikkritika u targumenta b'mod żbaljat kontra l-Gvern li huwa favur l-istabilità. Il-Ministeru fakkar kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern qatt ma nnegozja l-aħjar prezzijiet għall-konsumaturi u dejjem ħalla s-suq jiddetta l-prezz bil-piżijiet jiżdiedu kull xahar. Kontra dan kompla jgħid il-Ministeru il-prezzijiet tal-fuel flimkien mar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma f'Marzu li għadda issarfu f'kunfidenza ikbar fost il-familji u n-negozji f'pajjiżna. Fl-aħħar 12-il xahar il-prezz medju tal-fuel offra stabilità u kien irħas mill-prezz fis-suq internazzjonali. Id-differenza kienet waħda kbira u pajjiżna rreġistra rata ta' inflazzjoni iżjed baxxa mis-snin preċedenti. Dan ikompli juri kemm l-Oppożizzjoni hija inkorretta għaliex tasal li tikkunsidra biss il-prezz f'mument wieħed partikolari u tinjora l-prezzijiet irħas tul l-aħħar xhur. Il-Ministeru qal illi lilin minn negattività tal-Oppożizzjoni, il-familji u n-negozji jistgħu jiġdu kif il-politika ta' stabilità fil-prezzijiet qed tfisser iktar flus fil-bwiet tagħhom. Miżuri oħra pożittivi favur aktar stabilità ser jitħabbru fil-baġit tas-sena 2015.